Kien żmien li konna nasbu li fl-ambjent kollox mhux xejn. Jekk xi ħadd jaqgħad siġra la dak kienu jimtu tnejn. Kienet dawwa wisq ħażina każ madwarna ma natux. Illum ġejna f'sitwazzjoni qed infittxu ma nsibux. Intu jien nistgħu nirnexxu biex nibnu dinja aħjar il-kol flimkien. Kull wieħed jagħti semu b'inqiltu minn-delu u lidna ngrawdu l-koll l-isbaħ ġejjin. Intu jien nistgħu nirnexxu biex kull maħluq madwarna jkun kuntent. Nistiednek tagħmel bħali kull ħaġa naturali. Nifsaw għalija u salvaw l-ambjent. Għalik Xadi. Jekk inħallu l-arja mniġsa minna sejba fi kulħadd. Żmien il-baħar ta' madwarna nerduh ma nsewwuh qatt. Il-klima il-problema u r-rimi tal-iskaj. Ejjew naħdmu għal-għenija kif mhuwiex għal kollox dar. Intu jien nistgħu nirnexxu biex nibnu dinja aħjar il-kol flimkien. Kull wieħed jagħti semu b'inqiltu minn-delu u lidna ngrawdu l-koll l-isbaħ ġejjin. Intu jien nistgħu nirnexxu biex kull maħluq madwarna jkun kuntent. Nistiednek tagħmel bħali kull ħaġa naturali. Nifsaw għalija u salvaw l-ambjent. Għax id-dinja mhix tagħna, ma nixrid ma nsalvawiex. Jekk ma nieħdux siba aħna, għadha tfal ma jgawdux. Intu jien nistgħu nirnexxu biex nibnu dinja aħjar il-kol flimkien. Kull wieħed jagħti semu Minn-piltu minn-delu mulidna ngawdu l-koll l-isbaħ ġejjin. Intu jien nistgħu nirnexxu biex kull